4 snin ta' gvern immexxi minn Joseph Muscat fissru ċans ieħor għall-istudenti u iżjed għajnuna biex ikomplu l-istudji tagħhom. Waqt żjara li għamlu membri tal-amministrazzjoni tal-Partit Laburista fl-Università ta' Malta, studenti li tkellmu ma' One News esprimaw sodisfazzjon għal fatt li proprju Gvern Laburista ta' għall-ewwel darba l-istipendju lil dawk li kellhom jirrepetu s-sena tal-istudji tagħhom. Tħeġġeġ l-istudenti jkun jistgħu jistudjaw iktar. Vera forsi iktar xidira baxx l-istipendju ma fl-istess ħin jisek tistudja u tipprova ma tirrepetix is-sena. Naħseb li hija idea tajba ħafna għal raġuni li huwa jinkoraġġixxi l-istudent biex jerġa' ikompli għall-karriera tiegħu. Fimni, inċentiv biex ma qetawx qalbhom u li hija xi ħaġa tajba. Għalax if you fail the first time ma jkollokx ċans terġa' tipprova u naqbel magħha, fem. Kulħadd għandu kulħadd jisbalja, kulħadd jgħaddi minn affarijiet differenti u. Xaġa pożittiva għal speċi xorta qed ipoġġu l-istess ammont ta' xogħol u hekk, ġifieri it's a second opportunity. Forsi ma kinux ċerti xi jridu, speċjalment ma jkunu ta' età naqra żgħar 18-19 ħadd ma jkun ċerti eżatt xi jrid. Ngħid għalija ma kontx naf dik l-età xi jrid, so fatt li għandhom ċans ibidlu. Tajba. Naħseb li kienet inizjattiva tajba fl-aħħar mill-aħħar rridu ninċentivaw l-istudent li jibqa' jipprova. Naħseb li kienet pożittiva overall. Mhux biss kien propju taħt gvern immexxi minn Joseph Muscat li l-istudenti esperjenzaw żieda wara oħra fl-istipendju. Bifhem, dik iż-żieda dejjem ħadd tkun aħjar, vera hija ftit, però matul is-snin ifhem stajt nagħmel ħafna iktar affarijiet. Naħseb ovvjament tagħmel differenza, mhux tagħmelx differenza kbira ma dejjem jgħinuna l-istudent ħajsib. Ifhimni żieda dejjem aħjar mix-xejn. Plassilin dejjem ngħid fejn pajjiżi oħra huma studenti għandhom ħafna dejn, speċjalment l-Amerika. Aħna hawnhekk nitħallsu biex nistudjaw, so dejjem aħna nsabu aħjar mill-bqija u xek. Aħjar żieda milli tonqosu. Jien personalment kif inhu l-istipendju issa forsi ma naqbilx miegħu totalment. Però jekk nibqa' b'dis-sistema naħseb li huwa tajjeb li tiġi adjusted mal-logħla tal-ħajja. ċifieri naqbel. Kolajnuna tot. Kolajnuna tot. Ġifieri le, xi ħaġa pożittiva. Jekk għandek aktar income mill-istipendju, forsi ħafna nies jażlu li ma jaħdmux fl-istess ħin, allura jagħtu aktar effort għall-istudju. Is-segretarja tal-Eżekuttiv tal-Partit Laburista Lidja Qabela fakret kif 4 snin ilu l-Partit Nazzjonalista prova jbeżża l-istudenti minn bidla fil-gvern. U llum 4 snin wara, l-istudenti qed jgħixu wediet imwettqa, igawdu mill-ġid li nħoloq u jsibu iktar opportunitajiet ta' xogħol. Minkejja li qabel l-elezzjoni il-Partit Nazzjonalista kien ibeżża lill-istudenti, rajna kif anke kien hemm żieda fl-istipendji. Minflok ma tneħħew l-istipendi kif kienu qegħdin jipprevedu Partit Nazzjonalista, rajna fil-fatt żieda tal-istipendji kull sena. Rajna wkoll żieda sostanzjali fil-boros tas-studju li qed jingħataw. Rajna wkoll li l-edukazzjoni qed tingħata priorità anke mhux biss f'livell universitarju fejn rajna żieda fil-budget għall-università imma wkoll fil-settur primarju fejn rajna wkoll qed jingħataw tablets b'xejn lill-istudenti tar-raba' klassi. Naħseb Gvern Laburista il-weda tiegħu fuq l-edukazzjoni qed iwettaqha u m'għandix dubju se jkompli fuq dawn il-passi anke fis-sena li ġejja.